nisbaħ waqtit li jextu fi żożija. F'dak il-lejl seħer għal-maħbubin lukom saru ta' xulxin. Int kont il-bist bell-usfin, niftakrek tajt kien ġie fil-ħin, biċċert li xtaqt bewsa żelżat, wara kontakt ma kienx il-waqt. Kemm intandajt bil-bell-usfin, ifissa fuqek in-nannunin, ġrajitkom dit fil-belt ta' Skid, min hemm komplit kellkom l-ulied fid-dar tal-wied. Miġburin familja u funjoni, fi żwieġ ħadtu deċiżjoni, imħadni u żaluf